Il-ħajja tiegħi nbidlet f'anqas minn 30 sekonda, iżda llum mix-xewk qed noħorġu l-wart u l-wart qed jidher f'din il-fondazzjoni illi semmejniha Blue Light. Hekk stqarr il-kuntistabli Simon Xkembri li kien mistieden f'Net Live fejn tkellem dwar l-inċidenti li kellu fil-bidu tas-sena meta saqal fuqu żagħżugħ f'aggressjoni illi rari rajna bħala. Mix-xewk naraw kif nagħmlu noħorġu l-wart. U l-wart li ħriġna bħalissa hija l-fondazzjoni biex aħna nkunu nistgħu nġibu awareness fil-pajjiż tax-xogħol diffiċli u perikolus li għandhom il-first responders u nistgħu ngħinuhom kemm moralment u kif ukoll finanzjarjament fejn jkun hemm meħtieġ. Il-ħajja tiegħi f'inqas minn 30 sekonda inbidlet kemm il-ħajja tiegħi, kif il-ħajja tal-familja tiegħi u kif ukoll ta' sħabi. Għax dan li qegħdin illum bil-ħila ta' sħabi li ftehmu rigward il-fondazzjoni, tkellmu miegħi u mal-familja tiegħi u aċċettajna li tinħoloq din. Waqt l-intervista huwa sostna kemm iħossu emozzjonat li qed isib appoġġ minn diversi persuni inkluż nies minn barra l-korp. Irrakkonta kif il-familja tiegħu sabet għajnuna kbira mill-kollegi tiegħu wara l-inċidenti kraħ li ġralu u llum 5 xhur wara Simon Xkembri iħossu bniedem mibdul. Din il-ġimgħa Simon Xkembri u sħabu waqfu il-Blue Light Foundation sabiex ikunu ta' appoġġ f'każi fejn hemm bżonn għajnuna għal membri ta' korpi dixxiplinati.